il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. Għali mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għand il-Missier u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabba mal-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikla u x-xitan kien ġewwa bejn il-Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota u daħħalu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-Missier taħt kollox fidejh u li hu kien ġie miegħu minn Alla u li kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuq, ħal fardal u rabtu maqaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel ta' għajn id-disċipli u jixxutalhom bil-fardal, jixxutawhom bil-fardal li kellu maqaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu int mulej taħsel li saqajja. Ġesu jgħidu inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien. Tifhmu aktar il-qudiem. Qallu mbagħad Pietru ma jkun qatt li inti taħsel li saqajja. Wieġbu Ġesu jekk ma naħsellikx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu mbagħad Xmun Pietru mulej mhux biss saqajja imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu minnu maħsul ma għandux għalfejn il-ħasel kollu ħlieb saqajh għax hu kollu kemm hu nadif. U intom minn daf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien se jitradih u għalhekk qal mhux intom il-koll indaf. Wasal li ħassilhom saqajhom, libet il-mantar u reġgħat fuq il-mejda, imbagħad qalilhom tafu x'għamiltilkom. Intom missejħuni Mallem u mulej u tajtu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien Mallem u mulej ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħssu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom l-eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk ukoll tagħmlu intom. Il-kelma tal-mulej. Tifili ya Kristu. Min jħobb faċli jikkommetti xi ġurnata tal-imħabba. U llum qegħdin niċċelebraw il-lejl tal-imħabba. U ġielna jidhru t-tliet ġurnati kbar ta' Ġesu illi bihom urina l-imħabba għalina. Il-ġurnata tal-inkarnazzjoni. San Pawl jgħidilna nesa id-divinità tiegħu u sar bina bħalna f'kollox minn barra dnub. Kien jibża bħalna, kien jiddejja bħalna, kien jirrabja bħalna, kien jħossu waħdu bħalna, kien jħossu ferut
meta xi ħadd kien jwarbu kif jixirina sar bħalna u rrid jsir bħalna biex propju jurina l-imħabba tiegħu lejna u li hu jifhimna. Il-ġennata tar-redenzjoni Ġesu jifdina bil-passjoni tiegħu, bil-quċċata tal-batija se tagħżel il-ieħor attrażel kien ikun biżżejjed anke li tal-ċirkunċiżjoni imma le rrid propju jasal fil-quċċata jissalab rrid jilbes id-dnub tagħna u ma kellu qatt dnub rrid jisofri l-esperjenza tal-midneb meta fuq is-salib għajjat Alla tiegħi għal jixlaqni. U l-ġennata tal-Ewkaristija donnu ma kienx hemm aktar xi vvinta biex jurina li jħobbna. U wasal biex jagħtina ġismu u demmu biex nikluh u nixorbuh. U tant din il-ħaġa kienet qawwija illi ħafna minn disċipli tal-uħ għallu dan qed jiġennet. Ma jistax ikun ma Ġesu kien deċiż u qal lill-apostli u jekk tridu titilqu intom ukoll morru. Kien les jitlef anke l-ħbibu basta jibqa' sejjer bil-pjan tiegħu. Din il-imħabba kbira li Ġesu urina. Il-lejl tal-imħabba. Il-lejl li rrid li din l-imħabba tkompli u illi id-disċipli tiegħu jibbażaw il-ħajja tagħhom, il-mixja tagħhom propju fuq l-imħabba. Min dan jarfukom li jintom disċipli tiegħi. Jekk ma tħobbux xulxejn, tkunu bħal pagani li jħobbu lil min jħobbhom. Ma intom mhux hekk. U biex Ġesu jurihom il-qawwa ta' din l-imħabba ħassilhom il-ċew. Interessanti li San Ġwan l-uniku evanġelista fejn ma nsibux ir-rakkont tal-Ewkaristija. Insibuh fil-Evanġeli l-oħra, insibuh f'San Pawl lill-Korintin, imma mhux San Ġwan. San Ġwan minflok l-istituzzjoni tal-Ewkaristija jagħtina ir-rakkont tal-ħasil tar-riġlejn biex jaqqas flimkien l-Ewkaristija ma' servizz illi aħna mitluba nagħtu lil xulxin. Aħna ħafna drabi nisimgħu ikunu nies Ewkaristiċi. X'isser? Tagħmel
għamil ħafna adorazzjonijiet, le, sabiħa, ma mux nitqabel dartejn u xi ta' kuljum l-inqas. ċer ħażin, ma mhux dik. Il-din Ewkaristiku huwa żmien li kapaċi bħal Ġesu jgħid lill-oħrajn hawn jien kulli ixrobli. Proprio fil-lingwi semitiċi tieħol il-ġaħat ifisser ta' profitta ruħek minnu. Tixrob dem xaħat ifisser li tieħu dak li tista' minnu. U Ġesu dak li kien qed jgħid ħudu kulu. L-Ewkaristija hija l-quċċata ta' ħajja fejn Ġesu qal kontinwament ħudu u kulu. Approfittaw minni. U meta Pietru qalu le ma tafniex lejja, allura Pietru mittiġi tiegħi. Għax kien qed tagħmlulkom hekk biex intom tagħmlu hekk lil xulxin. Intom jistaquli Rabbi u jien. Istaquli Mallem u jien. Ma jien ma ġej biex inkun ferħut. Ġej biex ninterf. U kif qegħdin taraw hawnhekk Ġesu jbiddel il-perspettiva kollha tal-awtorità. L-awtorità li mhijiex iżjed titlob servizz imma tagħti servizz. Taħsel riġlejn l-oħrajn. Fi-żmien Ġesu taħsel riġlejn xi ħadd kienet xi ħaġa li ma tiġik qatt f'moħħok. Għaliex is-saqajn kienu dejjem l-iżjed parti maħħuġa tal-ġisem. Għax kienu jimxu ħafin f'toroq maħħuġin. Tantu hekk li kien jkollhom bija bl-ilma fid-daħla ta' kull dar u ma kontx tistgħu tidħol dar jekk qabel ma taħsilx rijlejk. Ma kontx taħseb li tidħol fit-tempju jekk kien ma taħsilx rijlejk. Għax kienu magħmulin. U Ġesu ma jitqażilx. Ma jaħsilhom ġrejhom. Mhux biss. Imma kienu jagħtu dikwit rijlejhom il għaliex f'dak iż-żmien kien hemm il-ġdiem, il-lebra. U kienet marda tittieħed. Tant l-istat kien jogħloq postijiet apposta għalihom biex ma jitħalltux man-nies ħalli l-marda ma tinxtarrix. Imma uħud kienu joħorġu b'qampina f'idejhom ma triqax. U l-lud kellhom biżgħat kbir li huma mexjin setgħu jiġbru l-mikrobu tal-lebra tal-xjien ma saqalhom. U għalhekk kienu jaħsuhom rijlejhom. Mela ħadd ma kien jissogra imissa għajn ħadd ieħor.
ma Ġesu le. Ġesu dan kien jagħmel. U l-missjoni tal-Knisja hija din li tkun mal-fqar, li tkun mal-batut, li tkun ma' dawk li b'mod jew ieħor huma l-irnexx tas-saċċità. Għalhekk ħallina saċerdozju. Saċerdozju huwa biex ngħidu hekk l-estensjoni ta' Kristu. Kristu li għadu jaħdem ħaj fostna permezz ta' saċerdot. U dak li żmielu hu jħeġġeġ lill-oħrajn għall-imħabba. U dak li il-missjoni tiegħu l-evanġelizzazzjoni li huwa mitlub jagħmel hija illi jħajjar, illi jikkonvinċi lil kulħadd li aħna aħwa ma' Kristu m'hemmx mara raġel, m'hemmx abjad, iswed, isfar, m'hemmx sinjur u fqir, m'hemmx anzjan u żagħżugħ. Ma' Kristu aħna il-koll u l-jiet. Dini l-Ewkaristija. Dan hu l-lejl li qegħdin niċċelebraw lejla. Jalla, il-messaġġ tal-Ewkaristija ma jkunx ċelebrazzjoni vojta, ma jkun konvenzjoni fejn aħna naraw il-Kristu f'kull wieħed f'kull waħda li niltaqgħu magħhom. Biex hekk aħna wkoll b'mod differenti ikunu qegħdin nafsu riġlejn xulxin.